Ġie approvat uffiċjalment il-proġett tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma biex b'investiment ta' 130 miljun euro titejjeb mod drastiku l-kwalità tal-ilma f'Malta u f'Għawdex. Dan fl-istess waqt li jitnaqsu l-emissjonijiet fl-arja tikber l-effiċjenza u jiġi konservat l-ilma tal-pjan. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħondoq ir-Rumien bis-swit Reverse Osmosis li fiha qed jiġi installat tagħmir ġdid. Dan fi proġett mill-Korporazzjoni tal-Ilma li jinkludi inizjattivi bħal tafir ta' mina taħt l-art ta' madwar 10 kilometri mill-impjant ta' Reverse Osmosis ta' Pembroke għal ġibjuni tal-Korporazzjoni, titjib fi distribuzzjoni tal-ilma fl-inħawi ta' Siġġiewi, il-Qrendi u Ħażebbuġ u xogħol ta' restawr biex titwassal is-sistema ta' drenaġġ f'inħawi remoti. Il-Kummissarju Ewropew Karmenu Vella qal li dan il-proġett se jnaqqas l-impatt negattiv fuq l-ambjent li normalment jiġi kkawżat matul il-proċessar u d-distribuzzjoni tal-ilma. Se jkun proġett li ttella il-kwantità u l-kwalità tal-ilma u jiena naħseb illi dal-proġett li se jqum madwar 130 miljun li minnhom fuq is-70 miljun huma finanzi li ġejjin mill-Cohesion Funds Ewropew, da se jkun proġett li fi żmien sentejn se jibda jagħti benefiċċji kbar iċ-ċittadini Għawċin u Malti. Il-Ministru Joe Mizzi qal li dan il-proġett mhux biss ġie approvat minn istituzzjonijiet Ewropej, iżda ġie kkunsidrat ukoll minn Jaspers li huma l-konsulenti tal-Kummissjoni Ewropea bħala eżempju ta' prattiċi tajba. Hija ġurnata storika għaliex hija ħarejtek fejn ġiċar rekonoxxut mill-Unjoni Ewropea kemm għall-fondi li tajna u anke wkoll li qed nagħmlu b'mod tanġibbli fejn jidħol il-kwalità tal-ilma, fejn tidħol is-sostenibilità tal-ilma u anke fl-istess ħin ukoll qegħdin nipproteġu wkoll l-ambjent. Il-Ministru Ġustin Karwana qalet li dan il-proġett huwa ħolqa importanti fl-istrateġija għall-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex. Dan biex ikun hemm l-infrastruttura meħtieġa l-Gżira Awċija bħala destinazzjoni għat-turiżmu u żvilupp ekonomiku. Lura proġett illi jintegra tajjeb fil-istrateġija l-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex u fisser ukoll illi l-Gvern qed jagħti l-attenzjoni illi jimmerita Għawdex f'diversi oqsma u permezz ta' diversi proġetti. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li l-element importanti ta' dan il-proġett huwa titjib fil-provista tal-ilma u li Għawdex isir autosuffiċjenti f'dan l-aspett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.